Għandi mara bil-forsi irrid nagħmel din il-mistoqsija. Kif tiddeskrivi il-parteċipazzjoni tas-sem il-mara fid-dinja tax-xogħol b'mod partikolari fil-kuntest lokali? Il-mara mxiet ħafna il-qudiem, però ma mxietx biżżejjed. Qegħdin fil-2009 fil-seklu 21 u xorta il-mara għandha ħafna ostakli biex timxi l-qudiem. Kemm fil-karriera, kemm fil-professjoni, u kemm f'dak li trid tagħmel. U raġuni waħda fuq punt lokali, speċjalment huwa li m'hawn strutturi biżżejjed biex jgħinu lil mara, speċjalment dik il-mara li għandha tfal żgħar u m'għandix ma' min tħallihom, biex ikollha dak l-istrutturi biżżejjed biex tkun libera biex tażel karriera u tażel job jekk trid jew jekk għandha bżonn. U daqstant hemm bżonn li nindirizzaw dal-istrutturi, nindirizzaw kunċetti bħal flexi time, pereżempju, però l-iktar li nindirizzaw huwa il-fatt li inti kollok min ħollok sib it-tfal tiegħek jekk ikollok it-tfal. Nhar is-6 ta' Ġunju inti li qed tissegwina ser ikollok l-opportunità li teleġġi d-deputati tiegħek fil-Parlament Ewropew. Fil-Parlament Ewropew in-numru ta' siġġijiet li jkollu pajjiż jiddependi mill-popolazzjoni tiegħu. Però pajjiżi żgħar bħal Malta għandhom id-dritt li jtellgħu aktar siġġijiet mill-suppost minħabba li l-popolazzjoni tagħna hija żgħira ħafna. Minħabba f'dan ir-rappreżentanza tal-Parlament Ewropew spiss tiġi kritikata għaliex in-numru ta' parlamentari Ewropej mhuwiex proporzjonali għall popolazzjoni tal-pajjiż fejn jidħlu l-pajjiżi żgħar. Inkomplu nsiru nafu aktar dwar Marlin Mizzi. Il-film l-aktar favorit tagħha, Forrest Gump. Il-platt l-aktar favorit tagħha, il-ħut u l-frott tal-baħar. Il-mużika toġoba kollha minn barra l-heavy metal. U d-diska l-aktar favorita tagħha, My Way ta' Frank Sinatra. Marlin Mizzi hija imprenditriċi, direttur maniġerjali u chairman ta' kumpanija privata. Hi kienet iċ-chairman tas Simolta għal bosta snin, kif ukoll direttur tal-Bank of Valletta għal 9 snin. Kelli l-okkażjoni biex ngħidlek biex naħdem magħha meta jiena kont ambaxxatur ta' Malta Pariġi u meta si Malta kellha ċerti problemi ma' Franza u hemmhekk apprezzajt u ammirajt il-preparazzjoni tagħha. Preparazzjoni ta' persuna intellettwali verament first class. Jiena rajt, per eżempju, anke ma' persuni għollin ħafna fil-kumpaniji konċernati li anke wara kienet titlaq iċemplu li warajlu li verament hija persuna illi wieħed japprezza. Lil Marlin Mizzi sirt nafa aktar mill-viċin kif persważa li sar jaf aktar biha wkoll il-poplu Malti Wawċi kien meta kien inqala l-każ tas-Si Malta. Hemmhekk Marlin Mizzi baqgħet sal-aħħar tiddefendi l-idejat u l-prinċipji tagħha fejn hemmnet fil-potenzjal tal-ħaddiema u l-potenzjal tas-Si Malta. Ħafna nies li kienu jaħdmu magħha lili jgħiduli niftakru l-Marlin f'dawk iċ-ċirkostanzi u meta kellna bżonna sibniha l-Marlin, meta kellna bżonn il-parir tagħha hi għenitna, meta kollha bżonn tiġġieled għad-drittijiet tagħna, Marlin iġġieled għad-drittijiet tagħna. Nistaqsuha dwar il-każ tas-Si Malta fi żmien li kienet tmexxi lill-kumpanija. Mexxejt waħda mill-ikbar azzjendi nazzjonali tal-pajjiż. Ekku. Is-Si Malta. Għatajt is-Si Malta, iva. Mexxejta. Għal-qalbek ħafna kienet is-Si Malta. Is-Si Malta kienet għal-qalb ħafna nies, kien għal-qalbi wkoll għaliex kont naf il dawk in-nies minn ġewwa. X'kienu l-sfidi tiegħek hemmhekk fit-tmexxija tas-Si Malta? L-isfida li kienet għalija tas-Si Malta kienet prattikament li aħna konna qed nissussidjaw l-ekonomija Maltija u ħadd ma prezza li konna qed nagħmlu hekk. Għax aħna l-obbligu morali u soċjali li kellna lejn dal-pajjiż u lejn l-industrija Maltija, tispeċini ngħid illi meta waqajna taħt gvern nazzjonalista ma apprezzax il-punt strateġiku, l-importanza strateġika tal-linja nazzjonali Maltija ta' gżira, x'aħna gżira, u daqstant din il-kumpanija laqqas biss irnexxielhom ibjawha imma kissruha għaskapitu ta' iktar minn mitħaddiem, ħaddiem illi kien kellu know-how kbira fil-qasam marittimu u ħlejna kollox. Meta tara il-mod ta' kif spiċċat
bħasra nista' ngħidu hekk l-istorja tas-Simalta tara li kien hemm xi forma ta' diżinn min-naħa tal-Gvern ċentrali mod partikolari kif intemmet is-Simalta? Jiena ma rridx nallega l-ebda tisin għal kien hemm, però li naf żgur jista' jara kulħadd illi 5 snin wara benefiċċji tal-inti kissirt is-Simalta u tkissret is-Simalta alla volja qed tagħmel profit, il-benefiċċji ma rajnihomx. Ġifieri jekk kienx hemm disin ma nafx, però bil-benefiċċji ma ħadniex, tilfu biss il-ħaddiema, jien ġiet ħafna l-ħaddiema, ma jdispjaċinix id-diġil tal-jom, soffrejt għax id-ġilli tal-jom, però nerġa' nagħmilha 10 times over kemm bżonn. Ġustizzja soċjali hi din il-ftit jiklu aktar milli jifilħu u ħafna ma jafux jekk għandhomx xogħol għada. Kien importaħ hostingat xiġri mill-ħaddiema kollha tas-Simalta u mill-ġejjin tal-familji tagħhom. Donnu kien aktar importanti għal Gatt li jirbaħ l-imħatri ta' kemm se jintilfu impjiegi. Meta messu jikkonċentra fuq kemm se joħloq impjiegi u bekk forsi kulħadd kien jista' jixtri ġagwar. Marli Mizzi Simalta u tiddibatti Mostingat biss? Le, Marli Mizzi la Simalta laqas tiddibatti Mostingat biss, m'għandi l-ebda interess niddibatti Mostingat. Għandi interess, kien ukoll interess seħem mex is-Simalta. Le, mhux Simalta biss, però Simalta kienet ħafna l-qalbi u l-ħaddiema kienu ħafna l-qalbi u ma jafu. In-numru l-aktar favorit tagħha huwa n-numru 1. Din ukoll hija l-ewwel darba li qed tikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Minn dak li qed tara u tisma', minn dak li qed tesperjenza aktar minn kollox, x'jagħmel differenti l-kandidati tal-Partit Laburista mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista? Jiena naħseb il-Partit Laburista għandu lista ta' kandidati li affermi superjuri għal kandidati nazzjonalisti. Kif tiddeskrivi qiegħed sħabek? L-esperjenza li tkolkom flimkien din hija mistoqsija li qed nagħmilha għal kulħadd. X'inhu ma l-esperjenzi li tkolkom flimkien bħala grupp? Jiena ħoss li aħna tim tajjeb. Tim però għandna l-individwalità tagħna, għandna l-esperjenzi tagħna individwali ovvjament, però bħala tim inħoss li komda naħdem ma' dan it-tim u nawgura lilhom kollha suċċess f'dawn il-elezzjoni tal-Parlament Ewropej. L-aħħar mistoqsija maqsuma fit-tnejn. L-appell tiegħek għal dawk in-nies li huma xettiċi jew kellha ma jixtiequx li jmorru jivvutaw fl-elezzjoni tas-6 ta' Ġunju, u t-tieni mistoqsija relatata wkoll ma' l-ewwel waħda, l-appell tiegħek għal dawk li huma inklinati li jivvutaw għal kandidati tal-Partit Laburista għall-ewwel darba ma mhux ċerti sal-aħħar. X'inhu l-appell tiegħek lejn din il-fetta ta' nies, lejn dan il-grupp ta' nies li qed jaħsbuha biex jivvutaw lill-Partit Laburista għall-ewwel darba propju fl-elezzjoni tas-6 ta' Ġunju? L-appell tiegħi lil dawk li mhumiex se jivvotaw ngħidilhom li ħajamlu żball għax il-vot huwa l-vuċi tiegħek. Għaldaqstant, jekk inti mhux tagħtu tivvota, inti se jivvotalek xi ħadd ieħor, xorta se jitilgħu il-kandidati, xorta se jiġu eletti, ġifieri ħażhom il-vuċi tiegħek milli tinstema'. U lil dawk li qed jaħsbuha biex jivvutaw lill-Partit Laburista l-ewwel darba propju fis-6 ta' Ġunju li ġej? Naħseb li huma nies intelligenti u se jagħmlu tajjeb. Nawguralek u grazzi. Jiena ċert li Marlin hija kapaċi iżżomm il-bandiera ta' pajjiżna kemm fl-Unjoni Ewropea u anke fora oħra fl-oli, fl-iktar post oli li tista' tkun. Dak kien kollox li kellna preparata likom illum. Aħna ma fadlilna xejn ngħidulkom li f'grazzi tal-li segwejtuna u nfakrukom li l-programm tagħna jixxandar kull nhar ta' tlieta u nhar ta' ħamis, repetizzjoni l-ħadd dejjem fuq 1 TV.